Il-Park tal-Familja ta' Marsa Scala nbidel f'dinja maġika għall-familja kollha b'attivitajiet u tiżjin marbuta mal-Halloween. Tul il-jum tal-ħadd mijiet ta' familji rħewla lejn dan il-park fin-naħa t'isfel ta' Malta biex jesperjenzaw dawn l-attivitajiet bħala parti mill-avveniment Wirt in-Natura. Imtellem il-Ministeru għall-Ambjent u Project Green it-tieni edizzjoni ta' Wirt in-Natura għal din is-sena rat logħob edukattiv ta' senijiet ta' arti u crafts, taħriġ prattiku dwar il-pjanti fiqsari, mużika, ikel u xorb, face painting u attivitajiet oħra għat-tfal. Għal din l-attività nfetħet għall-ewwel darba żona ġdida tal-pikniks ta' 1300 metru kwadru f'parti mill-park li qabel ma kienx tintuża. Project Green irriġenerat din iż-żona bi struttura ta' ken u del, forma ta' fjura kbira, siġar u arbuxelli, mwejjed u bankijiet u xogħlijiet oħra. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli spjegat kif ta' kull sena Wirt in-Natura tqarreb ħafna familji lejn il-parks f'Malta. Fil-fatt din l-attività tissir f'post li safti tal-żmien ilu ma kienx aċċessibbli għan-nies u allura ftaħna estensjoni mal-Park tal-Familja f'Witilajn. Qegħdin noħolqu dawn l-attivitajiet ukoll biex aktar nies jersqu lejn daw il-ġonna u dawn il-parks u l-pjan tagħna huwa li nkomplu noħolqu aktar attivitajiet bħal dawn u nkomplu niftħu ħafna iktar spazji ħodor f'lokalitajiet differenti madwar il-pajjiż. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Steve Ellul, spjega li ż-żona ġdida tal-pikniks fil-park ta' Marsa Scala tiżgura li dan l-ispazju miftuħ ikun jista' jintuża matul is-sena kollha. Project Green investit f'dan il-proġett ġewwa il-Family Park ta' Marsa Scala f'żona li ma tantx kienet tintuża qabel imma li issa b'dan l-investiment li sar għandna dawn it-tienet apposta sabiex tibda tintuża ħafna aktar bħala picnic area u bħala spazju miftuħ iktar innovattiv u akkoljenti għas-sena sħiħa għal dawk kollha li jiġu f'dan il-park. Għamilna dan ukoll illum f'jum Wirt in-Natura, f'avveniment importanti ħafna li ġab hawnhekk ħafna familji li qegħdin jiddevertu u jużaw dawn l-ispazji miftuħa. L-idea tagħna u li kemm nista' jkun dawn l-ispazji miftuħa igawduhom il-familji Maltin u għawċin. Diċembru li ġej se tkun organizzata t-tielet edizzjoni ta' Christmas in the Park, attività popolari oħra b'tema ambjentali fi żmien il-miliet fil-Park tas-Salina f'San Pawl il-Baħar.